Il-ħajja fit-toroq tal-belt ukoll ġiet vittma tal-coronavirus f'dik li għal dawn l-aħħar snin kienet belt mimlija ħajja li qatt ma kienet torqod, issa fil-għaxija bil-kemm tara ruħ. Wan jużar it-toroq tal-belt is-sibt fil-għaxija meta s-soltu bosta kienu jirħula lejn strada stretta dik it-triq li mimlija stejjer u intriċċi fi żmien l-Ingliżi. Strada stretta. It-triq fil-Belt Valletta li fl-aħħar snin reġgħet sinonima mal-mużika u d-divertiment. Sa ftit ilu hawnhekk bħallum mis-sibt flaxija bil-kemm kont tista' tgħaddi minn bejn in-nies li jkunu qed igawdu l-lejla flimkien, però llum l-immaġini ta' din it-triq vojta jimpressjonawk. Siġġijiet fuq xulxin, stabilimenti magħluqa u skit perfett. Hekk biss bqajt tara u tisma' f'din it-triq meta tippassiġġa fiha bil-lejl minn mindu n-nies intasbet ġewwa tfittex il-ken mill-coronavirus. Iltqajna ma' Andrej Imbroll, sit ta' bosta stabilimenti fi strada stretta li spjegalna kif l-imxija kienet bħal sajjetta fil-bnazzi li waqfet kollox ħesrem. Għall-ewwel xina laqna l-bibien wara dawk is-snin kollha ta' xogħol ta' ħidma biex terġa' tqajjem strada stretta kienet tafsa ta' qalb kbira żgur. Però mal-ewwel poġġejna rasna hemm biex nerġgħu biex naħsbu x'nistgħu nagħmlu kif jerġa' jiftaħ kollox. Wastqar li madan kollu fiduċjuż li meta jgħaddi kollox, strada stretta terġa' tieħu il-ħajja kif drajna narawha fl-aħħar snin. Li Valletta bħala destination żgur li il-brand tagħha huwa fenomenali kemm Malta manki fid-dinja kollha. U meta jkollok brand bħal dak, żgur li ħajkun wieħed mill-postijiet li jerġa' biss fil-quċċata f'qasir żmien. Però għalissa l-arloġġ fi strada stretta bħal donnu waqaf. Dan sakemm din is-sitwazzjoni noħorġu minnha u nkunu nistgħu nerġgħu nirritornaw fit-triq id-dejqa li dari id-djuqija qatt m'għamlet biha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.